ser nkomplu nipproteġu l-ħajja tal-om li tkun friskju. Ek sostniet id-deputatu backbencher laburista Cressida Gallia waqt diskors li indirizzat f'attività tal-Labor fiċ-ċentru laburista fil-Birgu, diskors li ġie meqjus minn bosta bħala wieħed li kompla jżid l-inċertezza dwar il-liġi tal-abort li qed imexxi l quddiem il-Prim Ministru Robert Abela. Għad-differenza tal-ġimgħat preċedenti il-Labor issa mhux qed jgħid li jrid jipproteġi s-saħħa tal-om li tkun friskju gravi. Fit-tmiem il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela saħaq illi għaddej blaqat dwar dan is-suġġett. Iżda, sfortunatament, minkejja l-fl-ewwel ta' Diċembru l-koalizzjoni ta' 80 espert appoġġjati b'mod attiv minn aktar minn 25,000 persuna, inti tista' salvani, kienet kitbet lill-Prim Ministru għalla urġenti illi għadha sissa mingħajr tweġiba. Intant il-mexxej laburista Robert Abela fil-indirizz tiegħu ma semma l-ebda sfida jew skandlu li fl-aħħar jiem ġimgħat u xhur jinsabu fuq moħħ iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Robert Abela għażel li ma jindirizzax l-inkwiet li qed iberren fuq moħħ il-ġenituri u n-nanniet dwar is-sitwazzjoni ta' sigurtà f'pajjiżna l liedhom minkejja illi saftit tal-ġimgħat ilu huwa stess saħaq illi ma jafdax lil bintu waħda fil-Belt Valletta. Għażel ukoll illi ma jagħmilx aċċent dwar l-isfida tal-għoli tal-ħajja bl-ispejjeż kull ma jmorru qed jiżdiedu anke fix-xirjiet ta' affarijiet bażiċi ta' kuljum. Injora l-kollox l-isfida li sewwieqa ta' minibuses spiċċaw ħabtu wiċċhom magħha bl-introduzzjoni ta' dik li qed tissejjaħ taxxa ġdida b'multi li jlaħqu mal-500 euro. Kif fil-jiem li ġejjin se jkunu jiem importanti għal pajjiżna dwar il-każ tal-Vitals u l-isptarijiet il-Gvern tal-Labor tal-privat, anke hawn il-Prim Ministru għażel li jdawwar wiċċu n-naħa l-oħra. Minflok, Robert Abela għażel li jitkellem dwar il-grant ta' 83 euro u 33 ċentesmu fix-xahar għal 10 snin illi ta' lil first time buyers. Minflok għażel illi attakka lil Partit Nazzjonalista. Ironikament matul id-diskors tiegħu huwa saħaq li huwa jmexxi gvern li għandu għal qalbu r-ruħ soċjali u l-ġustizzja, iżda naqas għal kollox milli jsemmi l-fatt illi familja għadha qed tistenna li ssir ġustizzja wara żagħżugħ ta' 20 sena telef ħajtu taħt it-tiġrif ta' 4 sulari mingħajr ħadd ma ħadu ġie arrestat. Qabel ma tkellem Robert Abela l-backbencher laburista Cressida Gallia spjegat li marret iżżur l-imħażen tal-Karnival madankollu naqset milli tindirizza l-fatt li gvern tal-Labor issa se jkun ilu jwiegħed weda lill-artisti tal-Karnival għal tal-inqas 11-il sena, ċewwe il-famuż villaġġ tal-Karnival illi data ta' meta se jibda x-xogħol fuqu dan il-gvern qatt m'għandux.